L-ex kap nazzjonalista Adrian Delija weħel meta f'dibattitu politiku fuq il-programm Insights ġie mistoqsi jekk kien hemm tibdil fil-Partit Nazzjonalista immexxi minn Bernard Grech. Delija li evidentament beda jdur mal-lewża u qal li jekk sar bidla inkunu nafuha l-ġimgħa d-dieħla wara li jażel l-elettorat Malti u Awċi. Ma jsirx internament, isir mill-poplu. Skolli wieġibtek. Jien meta tkellimt f'Ottubru. Eżatt. Jien nafx Sar titjib minn dakinhar law fil-PN internament. Il-ġimgħa d-dieħla wieġbek. Okay. Fid-dibattitu politiku Adrian Delija distakka ruħu wkoll mill-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista li sal-ġurnata tal-lum inbidel minn tal-inqas 5 darbiet minn meta ġie approvat mill-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Qabel l-awtur imma minnu tal-proposta tal-PN nafuh għadu mhux moħmi. Jiena dik ma tħallx fiha xejn. Hawnhekk meta mistoqsi dwar id-dikjerazzjoni ta' Kristi De Bono meta qalet li l-miżuri tal-Partit Nazzjonalista huma nofsajran, Adrian Delija fuq ix-xandir qabel magħha. Ma temmix miżuri nofsajran. Qasin. Mhux hekk ħadd ma jemmen f'miżuri nofsajran. Dwar il-weda ta' Bernard Grech li jagħmel it-trak l-estrem, Adrian Delija sqar li ma jistax iwieġeb meta mistoqsi jekk hix l-aħjar alternattiva għat trasport pubbliku. Li mill-aħjar jekk hux dejjew l-oħra jien li m'iniex perit engineer jew tekniku, ma sax ngħidlek jien avukat u naħseb. Ma temmix tal-PN l-aħjar proposta allura. Delija farfar ukoll meta mistoqsi mill-preżentatur u l-ġurnalist Glenn Falzon jekk il-Partit Nazzjonalista hux jipproponi li titneħħa karreġġjata. Argumenta li wkoll ma qablux fuq id-deputati tal-Partit Nazzjonalista l-Perit Tony Bezzina u l-Inġinier Ryan Kallus. Ġata u ledi, mhux teknikalitajiet, ġieri wieħed qalli li ħajtieħdu u qalli mhux se jittieħdu, x'hi l-verità? Naħseb tistaqsi lilhom hawnhekk għax ma sax inwieġbek għalt hemm min-nies li mhux qegħdin hawn. Fl-istess dibattitu segretarju parlamentari Stefan Zrinġo Azzopardi innota differenza kbira bejn iż-żewġ partiti u qal li l-Partit Laburista qed jippreżenta l-pjan ċar għall-pajjiż. Illi fuq kollox qed jagħti mhux biss viżjoni, imma qed jagħti l-proposti ta' triq il-qudiem ta' kif aħna se nkunu qegħdin niwasslu dan il-pajjiż illi flimkien żgur illi se nagħtu aktar suċċessi, aktar kisbiet u dak il-manifest żgur li jkun ir-rabta tagħna man-nies ta' dak li se nkunu qegħdin inwettqu fil-ġejjieni jekk fis-26 ta' Marzu joġobhom jisilfuna il-fiduċja.